Għaddej ħarir l-andament tal-Kummissjoni Elettorali għall-elezzjonijiet tal-11 ta' April. Għal-referendum huma eliġibbli li jivvutaw 338,447 persuna. Fil-11 ta' April se jkun hemm ukoll 34 elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, 26 f'Malta u 8 f'Għawdex. Għall-ewwel darba żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18 sena se jkunu eliġibbli li jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dawn se jammontaw għal 4,485. Biex bekk hemm 197,682 persuna li huma eliġibbli li jivvutaw għal dawn l-elezzjonijiet. It-tqassim ta' dokumenti tal-voti bil-Pulizija jibda fit-28 ta' Frar u mistenni jieħu sa 18 ta' Marzu. It-qassim se jkompli għaddej fi żmien il-festi. Mis-26 ta' Marzu sal-4 ta' April id-dokumenti tal-vot jistgħu jinġabru mill-assess tal-Pulizija u l-Kunsilli Lokali. Kollox huma 184 il-kunsillier li se jkunu eletti, 14 minnhom f'Għawdex. In-nominazzjonijiet tal-kandidati tal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali se jinfetħu fit-18 ta' Frar u jalqu fl-20 ta' Frar. Wieħed jista' jixħed il-kandidatura tiegħu l-uffiċċju tal-Kummissjoni f'Evans Building il-Belt. Skont il-kap tal-Kommissjoni Elettorali Joseph Church, il-preparamenti għal dawn elezzjonijiet beda minn meta r-ritt tal-elezzjoni kien iffirmat mill-President ta' Malta. Bħalissa kif qed nitkellmu għaddejna minn proċess sħiħ tal-printjar tal-voting documents, dawn qed isiru ġewwa n-naxxar, għamilna 4 ijiem fejn qed isiru koll lamination u l-cutting tagħhom, li ovvjament jieħu ċertu żmien mhux ħażin għax iridu jiġu checked ma' records li jkollna. Dak wieħed mill-proċessi li aħna nħossu li huwa importanti ħafna. Dakinhar tal-elezzjoni l-Kummissjoni teħtieġ is-sem ta' ħafna individwi. Kellna raġa konkurrenza kbira mhux ħażin, għax madwar 5,000 persuna applikat biex tieħu sem bħala EC u kien hemm madwar 2,000 oħra li applikaw biex jieħdu sem bħala counting assistants. ċert spjeganna l-pjan ta' kif se jitqassam l-att tal-voti. Il-pjan huwa li niftħu l-ewwel ta' referendum kif appena tispiċċa l-votazzjoni fl-10 ta' billej fl-11 ta' April, jibda mill-ewwel l-att, ġifieri kif appena jmorru il-kaxex ġewwa il-county hall ġewwa n-naxxar, jibda l-att mill-ewwel. Però għall-Kunsill Lokali ddeċidejna li jsir is-sibta wara 18 ta' April.